L-sfidi dinjija ż-żewġ gwerer li l-kontinent Ewropew qed iħabbat wiċċu magħhom qrib ħafna tal-frontieri tal-Unjoni Ewropea, l-għajnuna umanitarja, is-sigurtà u l-konsegwenzi ekonomiċi. Kollha temi relevanti u realtajiet kurrenti li l-Unjoni Ewropea ilha taffaċċja tul l-aħħar xhur u snin. Temi li ġew diskussi l-erba' filgħodu matul is-Summit tal-Partit Popolari Ewropew illi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernhard Grech attenda liha b'mod virtwali fejn ġie diskuss kif l-EPP se jkun qiegħed ikompli jissaħħaħ u jkun l-aqwa forza politika fil-Parlament Ewropew. Partit Nazzjonalista għandu 3 MPs eletti f'ismu li huma parti minn dan il-grupp politiku fil-Parlament Ewropew. Matul dan is-summit ġie spjegat kif l-EPP u l-membri tiegħu jistgħu jkunu l-ixprun sabiex l-Unjoni Ewropea toħroġ rebbieħa minn din il-kriżi permezz ta' soluzzjonijiet pragmatiċi diretti u essenzjali għal ġejjieni. Din il-laqgħa saret bitħejja Summit tal-Kunsill Ewropew li se jiġi organizzat bejn il-ħamis 17 u l-ġimgħa 18 ta' Ottubru. L-ewwel summit wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, summit illi l-mira tiegħu hi t-tisħiħ tal-kooperazzjoni u l-koordinazzjoni bejn l-Istati Membri Ewropej. Matul id-diskussjoni li għaliha parteċipaw attenda l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernhard Grech intqal kif l-Ewropa tista' żżid il-kompetittività kummerċjali u ekonomika tagħha bilan illi l-familji jissaħħu b'mod soċjali biex verament iċ-ċittadin ikun fiċ-ċentru tal-politika. Bernhard Grech min-naħa tiegħu kompla jitkellem b'saħħa f'dan is-summit dwar it-temi illi jolqtu direttament lill-familji Maltin u Ewċin.